Allegat ħtif ta' tarbija minn ħanut f'Biżebbuġa li ħoloq kbira fuq il-midja soċjali irriżulta fin-negattiv. Dan għaliex ma kieħtif xejn, iżda biss lajja tagħhom li marret għamlet rapport fl-assa ta' Raħa Ġdid. Filmat tas CCTV kameras li hemm fil-ħanut juri biċ-ċar li fl-ebda ħin ħadd ma ħataf jew mess lit-tifel anke meta xi ħin ommu resqet il-bot minn ma ġenbu biex tixxi sigaretti. Sorsi sostnew li fir-rapport li l-omm għamlet lill-Pulizija fl-assa ta' Raħa Ġdid, il-mara allegatament qalet li kienu żewġ persuni ta' nazzjonalità barranija li ħatfu lit-tarbija biex imbagħad marru jiġru għalihom xi irġiel oħra li kienu fl-istess ħanut. Sit il-ħanut Tony Muscat għal madal l-istazzjon li kien sorpriż x'in ħabta u sabta daħal surġent tal-pulizija fuqu u qallu li għadu kif daħal rapport bl-allegat ħtif mill-ħanut tiegħu. Flimkien mal-pulizija u wara l-filmati kollha miġbudin fuq il-kameras u konfermaw li fl-ebda ħin ma sar il-ħtif jew xi ħadd mess lit-tarbija. Huwa qal ukoll kif il-mara marret tistaqsi wkoll l-filmati tal-kameras fil-ħanut, iżda meta s-sit qalilha l-unika kameras li kellu kienu fuq naħta ġewwa tal-ħanut u mhux fuq barra hija ssupervjat u telqet il-barra. Sorsi qrib il-pulizija sostnew li fir-rapport miftuħ fl-assa ta' Raħa Ġdid hemm imniżżel li l-pulizija mill-assa ta' Biżebbuġa għadhom għaddejjin bl-investigazzjonijiet tagħhom dwar dan il-każ.